Jista' jiġri kollox fil-verità, jiġri jiena il-target li għamilna bħala partit hija li nġibu l-maġġoranza assoluta tal-voti u jiena di xi ħaġa li fin-nazzjonalisti ddaħħaqni ftit ukoll għaliex dawn issa għamlu target magħhom infushom illi jġibu t-tielet siġġu. Ma sa fejna fien in-nazzjonalisti ilhom minn 1987 jinsistu illi mhux is-siġġijiet jgħoddu imma l-maġġoranza tal-voti. Issa f'daqqa waħda dawnna qed jgħoddu is-siġġijiet, ma dika xi ħaġa tagħhom. Ir-realtà naħseb ukoll li aħna bħala partit mill-ġdid aħna u DI dan kal-Prim Ministru aħna l-underdogs. Tgħid li intom l-underdogs kellkom ġibtu maġġoranza bħal dik fl-elezzjoni ġenerali, imma l-fatt jibqa' li l-ebda partit fil-gvern ma qatt rebaħ l-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew f'Malta. U allura aħna qegħdin fil-gvern u allura ċ-ċansis huma li però it-target tagħna bħala partit hija li nġibu maġġoranza assoluta tal-voti u naħseb illi we can achieve that. Nara wkoll li bħala pajjiż rridu nikkonċentraw ħafna fuq l-immigrazzjoni illegali. U jiena dejjem sejjaħ tilha illegali ma niddejjaq xejn sejħilha illegali. Għas-sempliċi raġuni li meta jidħlu immigranti bil-mod li jidħlu, daħlu b'mod illegali. Ġifieri li inti biex tidħol legali f'pajjiż trid tgħaddi mill-airport jew mis-seaport, tur id-dokumenti tiegħek, tiġi aċċettat mill-uffiċjalità dwana u jgħadduk. Imma jekk inti dħalt b'mod ieħor mela inti immigrant illegali. Issa nifhem ħafna iċ-ċirkostanzi ta' dawn l-individwu li jiġu fostna bid-dajjes. U saħansi tranajt illi naħseb kieku kont jiena missier ta' familja qed ngħix f'dawk iċ-ċirkostanzi forsi nagħmel l-istess għaliex kulħadd jixtieq jagħti futur aħjar lill-familtu u lil uliedu. Imma minaħa l-oħra mbagħad kif għad diġà l-interess nazzjonali għandu jiġi l-ewwel u qabel kollox u allura rridu naraw illi l-kumplament tal-Unjoni Ewropea ma tħallinix naqfu għar-rasna, ma tagħmilniex tapit ma taddix romblu minn fuqna imma il-burden il-peace it-toqol għandu jinqasam bejn il-pajjiżi kollha u anzi aħna forsi għandna nkunu l-inqas li nerfgħu għaliex proprju aħna l-iżgħar pajjiż u l-iktar pajjiż densely populated fl-Ewropa. U allura naħseb dak huwa suġġett illi jitla minn jitla fil-Parlament Ewropew fl-interess nazzjonali għandu jittakilja. Ma naħsibx li hija kwistjoni ta' taqbel jew ma taqbilx li għandhom jintbagħtu lura. L-ewwel nett tittara kull każ għalih. Jiena personalment diġà tkellimt fuq soluzzjonijiet, tgħid li inti għandek is-soluzzjonijiet, kulħadd jista' jissuġġerixxi soluzzjonijiet. Jiena personalment ġieli għad tisma' ejja ikun hemm uffiċini tal-UNHCR fin-North Africa, possibilment fil-Libja, fejn meta dawna jaqsmu d-desert u jsibu ruhom fil-Libja fi Tripli fuq. Japplikaw għal refugee status hemmhekk stess, u mbagħad tiġi konsidrata l-applikazzjoni tagħhom skont jekk huma jistħoqilhom xi ewlen, jekk ikun jistħoqilhom jingħataw refugee status, jingħataw refugee status, u mbagħad allura jaqsmu b'mod legali mhux illegali. U allura mbagħad l-Ewropa tara kif sa taqsam il-burden tagħhom. Min ma jikkwalifikax għal refugee status, il-sens komuni jgħidlek jerġa' jmur lura pajjiżu. Imma rridu nagħmlu distinzjoni ċara bejn min jikkwalifika, jiena min jikkwalifika għal refugee status u min għandu każ ġenwin, by all means iva l-Ewropa trid tidħol biex jgħinu. Min ma jikkwalifikax, ir-realtajiet huma li ma tistax inti taqbad iddaħħal il kulħadd kull ma jiġi kemm min jistoqlu kemm min ma jistoqlux jidħol għax inkella jkollok chaos.